nasbu bis-swit il-ronfo. Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se nitkellmu fuq il-kliem legatura u l-lamtat. Waħda nassoċjawha l-aktar mad-dera ta' xi ktieb, waqt li l-oħra nassoċjawha aktar mad-dera ta' persuna. Meta nisimgħu lil xi ħadd li qiegħed jillega, moħħna mill-ewwel jaf jaqa' fuq xi ħadd li qiegħed jillega ktieb. Jiġifieri il-proċess metikolus li persuna tieħu biex taqqad ktieb flimkien. Fost l-oħrajn billi tħid, tinkolla u temes flimkien il-qoxra biex jiġi ffurmat il-ktieb. Infatti, il-kelma tillega tfisser taqqad ħaġa moħra. Qabel nisimgħu lil Joseph Borci kellimna fuq dil-kelma, nixtieq nieħu spunt mill-idea tal-verb qaqqad biex naraw x'tifsiriet differenti jistgħu jinħarġu minn din l-idea. Bl-istess tifsira li diġà semmejna, jiġifieri li żewġ affarijiet jingħaqdu flimkien, nistgħu nużaw dal-verb fis-sens ta' meta koppja tiġi ħaġa waħda fiż-żwieġ. F'dak il-mument, il-qassis ikun għaqqadhom flimkien fiż-żwieġ. Tifsira oħra hija ta' jiffriża. Il-ksieħ, pereżempju, jista' jaqqad l-ilma bil-likwidu li jispiċċa solidu. Il-verb qaqqad nużawh ukoll bit-tifsira ta' sawwar jew ifforma. Ngħidu aħna meta xi ħadd jaqqad grupp jew xi kumpanija teatrali. U xi ngħidu wkoll għal dik il-kobba mħabbla li tidħol f'xulxin, b'xi ħbula jew wires mhux imgeżwrin puliti. Hemmhekk, pereżempju, kollox ikun taqqad f'xulxin. Meta tkun irrabjat sew, jew tkun lest tal-ġlied, jaf issib min jaqqad il-ponn. Jew meta ddawwar kemm xa ġmiela, tisma' lil min jgħid li t-tali jew it-talija ikunu waqduhom. Espressjoni oħra ħelwa u nkejjuża li tintuża meta jitfaċċa xi ħadd u jingħaqad mal-bqija tal-grupp hi issa qqadna l-mija? Jew inkella issa qqadnija? U jekk qed jarawna xi dilettanti tal-karozzi, naħseb żgur li ġieli qaqqadtuhomla? Ħanieqaf hawn għalissa. Ħalli mmorru nisimgħu lil Joseph Borci jagħtina informazzjoni fuq il-kelma legatura u kif jingħaqad ktieb. U nistiden lilkom it-telespettaturi tkomplu ssibu aktar tifsiriet tal-verb qaqqad. Legatura l-aktar li aħna forsi familjari magħha hija mad-dinja tal-kodba meta wieħed jillega ktieb. Illum nużaw kelma nibbindja jew jibbindja ktieb li hija ovvjament mit-sokk morfemiku Ingliż u to bind. Imma propjament aħna għandna dil kelma li ġejja mit-Taljan li tmur lura ligatura, tmur lura l-1400, ġifieri, da sekki antika. U ligatura u lega, aħna dar konna nisimgħu il-lega rbija, il-lega tan-nord, anke fl-aspett politiku. Imma hawnhekk ligatura tfisser met inti taqqad xi ħaġa, tagħmel xi ħaġa flimkien, taqqadha. U ħatuża probabbilment faxex jew ħbula, jew ħabel jew spak, jiġifieri qed taqqad qed tinfaxxa. Tajjeb, issa l-legatura għandha iktar minn tifsira waħda anki l-iskarpan juża, ġifieri għandu parti mill-lodda tiegħu hija l-legatur li bija iż-żarbun ikun jista' jillustra żarbun fuqha. Legatura tintuża wkoll mid-dera fid-dinja tal-bini fejn pereżempju għandek travu meta jorbtu travu u jiġbduh il fuq jagħmlu tip ta' rabta partikolari apposta li mbagħad fil-waqt li tkun b'saħħitha ħafna bħala għoqda imma tinħal mal-ajru wkoll. Imma aħna aktar forsi familjari mal-kelma bħala legatura ta' ktieb. Issa fil-legatura ktieb għandu numru ta' kliem ieħor tekniku marbut mad-dinja tal-legatura ta' ktieb, ġifieri inti għandek ammont ta' paġni li dawn se taqqadhom flimkien u tagħmilhom qoxra prattikament. Ħafna drabi inti jkollok ammont ta' manetti ngħidulhom, ġifieri għandek numru ta' karti mitwijjin li daw ġew stampati. F'kodba antiki kont tosserva numru żgħir ħafna
fil-bidu ta' manetta. Manetta ġifieri għandek daw il-paġni mitwijin, għandek numru ta' paġni mitwijin ġo xulxin li jkunu stampati, tajjeb, u fuq kull waħda minnhom fil-bidunet ikollok numru żgħir u dak jgħin lill-legatur biex dawn il-manetti jagħmilhom wara jkunu żgur wara xulxin, iserraħ moħħu li qegħdin wara xulxin biex jifforma l-ktieb skont bil-paġni kif suppost. Mela għandek il-manetti marbutin flimkien permezz ta' ħajta li jgħidula il-katinetta. Dawna ikollhom ukoll il-xoqqa mbagħad ix-xoqqa ġifieri juża biex jiksi l-qoxra tal-ktieb. Il-qoxra tal-ktieb ħafna drabi tkun magħmula mill-kartun. Issa jiddependi x'xuna tal-ktieb, jekk il-ktieb ikun oħxan ħafna, għandek bżonn oxra naqra l-kartuna tkun ħoxna naqra mhux ħażin. Għandek l-isgwardja, ġifieri għandek dik il-paġna li qiegħda fit-tarf bejn il-blokka tal-ktieb u li ħateħel ukoll mal-qoxra minn ġewwa. U għandek apparti il-kartuna għandek il-fursetta wkoll importanti ħafna, tkun qisha xoqqa oħra ma' din tiġi nkullata fuq id-dar tal-ktieb. Ikun hemm il-kontrador ukoll u l-kapitel jkunu fuq tkun qisha biċċa drappek pulita ħafna kemm fuq u kemm isfel biex tgħin u ssaħħaħ l-ispina tal-ktieb. Ġifieri dinja interessanti ħafna. Illum dar il-qxur kienu jagħmluhom mill-ġilda tal-moss u tan-naġ. Ġifieri dawna kienu jintużaw anki fil-mod tradizzjonali. Illum naturalment m'għadniex nużaw jew rari ħafna li jintuża dak il-mod. Jew tkun mortant legatur b'mod speċifiku li titolbu jagħmellek hekk li tiġi tiswa ħafna flus. Għax illum il-legatura il-materjal ħafna minnhom huwa kartun u plastik. Tajjeb, għandek ukoll ix-xoqqa ta' ħafna drabi x-xoqqa dak qisu drapp li jiksilek ikteb minn barra. Imbagħad naturalment tittieħu ħsieb qabel ma taqqad kollox bil-kollha tittieħu ħsieb tagħmel littri ġvera titlu tal-ktieb li ħafna drabi jsir proċess separat għalih jkun ħafna drabi itri bid-deb, kulur id-deb jagħmluhom. Fit-tieni parti tal-programm se nitkellmu fuq il-kelma l-lamtat. Il-bniedem matul iż-żmien ta' u għadu jagħti importanza kbira lil moda u l-mod ta' kif jidher. Id-dera tagħna tajt ħafna fuq minn aħna u spiss l-ewwel impressjoni li nagħtu lil ħaddieħor taffettwa r-relazzjoni li jkollna magħhom. Mhux ta' bxejn il-ewwel ma tieku online hawn min dejjem taraħ pulit, nadif u eleganti, waqt li hawn min spiss taraħ żmattat, imkittef u mqanfet. Ngħidu aħna dawk l-istudenti tal-iskola li wara xi attività tarhom bil-qmis nofsa barra u nofsa ġewwa. Hawn min ukoll dejjem drittu stirat u hawn min ukoll b'daru ma' weġġ ganċ sforz il-qagħda ħażina li jaħdem jew jorqod biha. Kif se turina dal-waqt Lara Stanjo, il-kelma l-lamtat jista' jkollha tifsiriet opposti. Hawn min juża b'konnotazzjoni pożittiva, iżda hawn min għalih għandha konnotazzjonijiet negattivi. Meta tgħidu li xi ħadd huwa l-lamtat, tkunu qegħdin tikkumplimentawh jew ikollu bżonn jirranġa xi ħaġa fid-dera jew fil-karattru tiegħu. Qabel naqtaw il-kursità, malajr xtaqt infakkarkom f'qawl li jolqotni ħafna. Ħadd għadu ma twieled bil-ħwejjeġ, jgħid il-Malti. It-tifsira tiegħu hija li kulħadd beda mix-xejn u għalhekk kulħadd huwa l-istess. Ommijietna u missirijietna kienu jgħidu wkoll qabel il-ħġejjeġ tbiddilx ħwejjeġ. It-tifsira tiegħu hi li l-kesħa, il-bart u l-qilla tax-xita jispiċċaw żgur fl-aħħar ġimgħa ta' Ġunju. Min jaf, forsi l-klima ta' Malta matul dawn l-aħħar snin qatt taġġorna wkoll dan il-qawl. Tlaqna nisimgħu lil Lara Stanjo tgħaddilna informazzjoni etimoloġika fuq il-kelma l-lamtat. Il-lamtat propju ġejja mill-isqalli li bl-Ingliż tfisser given starch prior to ironing, jew pressing. U llum nużawha wkoll għal xi ħadd imlibbes pulit u stirat. Il-lamtat propju ġejja minnhom lamtu fit-Taljan amito, li hija sustanza li tinsab fil-qmuħ, fil-patata u l-fażola u tintuża biex issir ċertu mediċina, ikel, kollha u anki fwieħa.
Il-lamtu kien jinxtara fil-forma ta' kubi żgħar ta' ftit ċentimetri li kienu jintefgħu fl-ilma biex jinħallu u l-ħwejjeġ jassorbuh biex bekk id-drab jitgħadda isir riġidu u kif ngħidu isir il-lamtat. Illum il-ġurnata din mhux biss nużawha għal ħwejjeġ meta ngħaddu imma figurattivament ngħidu dak bniedem il-lamtat, referenza għal xi ħadd jibes biex iċedi għall-idejat u rrida ta' ħadd ieħor jew inkella xi ħadd pulit u wieqaf. Minn dan is-sens ħareġ ukoll sens ieħor minn din il-kelma li għalkemm jiena personalment qatt mużajta f'dan il-kuntest ġieli smajta tintuża għal xi ħadd li huwa għażżien jew iċċassat. Dan jista' jkun li minħabba li l-lamtu l-oġġetti jistirhom u bekk ma tantx jiċċaqalqu, forsi ħarġet l-assoċjazzjoni ta' xi ħadd li mhux faċli jiċċaqlaq u għalhekk kajman u ċċassat. Inti kif ġieli użajta dil-kelma? Fl-ewwel sens ta' politu stirat jew inkella xi ħadd iċċassat. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajf